Nhar il-ġimgħa li ġej kontinġent Malti se jħalli pajjiżna l-Pariġi biex jibda l-vjaġġ tiegħu fil-logħob Paralimpiku li qed jiġi organizzat wara li fl-aħħar jiem ġew fit-tmiemhom l-Olimpjadi. Dan il-logħob li daqskemm huwa avveniment sportiv iservi wkoll bħala dimostrazzjoni tal-inklusività se jkun qed jara l-parteċipazzjoni ta' żewġ atleti Maltin. Din hija tieni darba li pajjiżna qed jikkompeti f'dan il-logħob wara li 4 snin ilu kien ipparteċipa f'Tokyo l-Ġappun. Dettalji dwar is-sehem ta' pajjiżna fil-Paralimpjadi 2024 ingħataw f'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata fost l-oħrajn mis-Segretarju tal-Kumitat Paralimpiku Dr. Julian Bajjada li ma dan l-istazzjon ukoll tkellem dwar l-aħħar tħejjiet li qed isiru. Din fl-aħħar preparamenti l-aħħar ġranet qabel ma nsifru lejn Pariġi, it-tim lest, hemm atmosfera tajba fit-tim, pożittiv u ovvjament eċitati għall-logħob spettaklu kbir tal-logħob Paralimpiku ġewwa Pariġi. Pajjiżna se jkun rappreżentat f'żewġ disċiplini li huma l-atletika u l-awm minn Antonio Flores u Maja Teuma rispettivament. Għaldaqstant tkellimna wkoll ma' Teuma li qasmet magħna l-aspettattiva tagħha għal dan il-logħob. Għadi ġast tletiem il-bot bid-duri tal-qobal biex nibdew il-vjaġġ tagħna lejn Pariġi, l-eċitamenti għad ħafna vera eċitati biex fl-aħħar dik il-ħolma tissir realtà. L-entusjasmu ta' Teuma kien espress ukoll mis-Segretarju Ġenerali li tenna kif il-kontinġent Malti se jmur għall-logħob b'determinazzjoni kbira. Hopefully konna l-aħjar riżultat possibbli, naf li l-atleti huma lesti kemm fiżikament u mentalment u li jagħtu l-aħjar performance li jistgħu fil-logħob.